Il-ġimgħa l-oħra riflettejna dwar il-qsim tal-ħobża quddiem għajnejna. U kif Alla jinqeda b'din il-visual aid u għadniha b'rispett biex jallimna verità importanti u biex aħna niftakruha aktar faċli li kienet Ġesu salvana mhux biss bil-mewt tiegħu manka wkoll bil-ħafna tbatijiet fiżiċi, bil-passjoni tiegħu. Kien għalhekk illi suġġerejtilkom illi anke meta tinqasam il-ħobża ma tbaxxux raskom italqu għajnejkom, però tarawha b'għajnejkom għax Alla jrid jallimna verità importanti. Waqt l-Ewkaristija tajjeb li naraw b'għajnejna xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra. Għaliex anke permezz ta' din il-visual aid oħra Alla jallimna verità importanti u verità li jridna niftakruha. Verità importanti. Fl-ewwel Korintin, kapitlu 10, vers 16 u 17 naqraw hekk. Il-kis tal-barka li nbirku mhuwiex xirka fid-demm tal-Kristu. Il-ħobs li naqsmu mhuwiex xirka fil-ġisem tal-Kristu. La darba hemm ħobża waħda, aħna il-ħafna nifformaw ġisem wieħed għax nieħdu l-koll sem minn ħobża waħda. Mela ħares u ara wkoll l-elementi l-ħobs u l-inbit li qed jitqasmu. U ħares u ara wkoll li l-ħutek jirċivuhom għaliex hemmhekk għandek għajnuna u għandek tagħlim importanti. Titgħallem pereżempju l-ewwel nett illi bħalma Ġesu Kristu bata u offra lilu nnifsu bħala sagrifiċċju għalik, bata u miet ukoll għal ħuk u għal oħta li qiegħda ma' ġembek. Ftakar u tgħallem li bħalma Ġesu ħabbek bla ma qagħti ħares lejn is-sura tiegħek, lejn l-intelligenza tiegħek, lejn l-qagħda soċjali tiegħek, lejn il-ħiliet u t-talenti tiegħek, l-istess għamel ma' dawk li qegħdin ma' ġembek. Ftakar ukoll li daqskemm int prezzjuż għal Alla, daqshekk ieħor huma prezzjużi għal Alla. Ftakar ukoll li bħalma lilek sejjaħlek, salvak u adottak fil-familja spiritwali tiegħu fil-Knisja, hekk ukoll li l-membri l-oħra kollha għamel l-istess magħhom, salvhom, adottom u għamilhom parti minn dan il-ġisem, il-Knisja tiegħu. Mela kull darba li naraw b'għajnejna l-ħobs u l-inbit qed jitqasmu u l-ħut qed jirċivuhom, tajjeb illi nitgħallmu u niftakru li jeħtieġ inħarsu lejn xulxin bl-istess lenti li Alla ħeres lejna. Differenti minn xulxin, però l-kol kemm aħna għandna valur kbir. Ħares lejn ħuk lejn oħtok u ftakar għandu valur kbir quddiem Alla. Huma min huma kif huma. Allura ta' min nistmaw u nħobbu l-xulxin dan il-mod, mhux biss bil-kliem imma anke bl-azzjoni, l-attitudni tagħna, l-imġiba tagħna lejn kull wieħed u waħda minna għandha tkun ta' rispett, ta' mħabba, nonoraw il-xulxin, ngħinu l-xulxin, nitolbu għal xulxin. Imissna wkoll insiru aktar konxi illi inqisu l-kulħadd indaqs. Kemm importanti dina. Il-kol kemm aħna nieħdu sem l-istess mod mill-ħobs u l-inbit. Mela allura il-kol kemm aħna indaqs. U di importanti. Ħajma jkun hawn ħadd minna li jqis li nnifsu aħjar minn xi ħadd. Forsi għax qed jagħmel xi ministeru, li ħadd ieħor mhux qed jagħmel, għax għandu xi talent, xi don li qed iħaddem, li ħutu mhux qed iħaddmu, mhux qed iħaddmuh. Tqis li lek innifsek aħjar jew superjuri minn ħutek. Minn banda l-oħra qis li ma tikkunsidrax lek innifsek inferjuri minn ħadd ieħor aqqas. Forsi għax m'għandekx mit-talenti li għandhom ħadd ieħor le. Il-kol kemm aħna indaqs. Din hija waħda mit-talimiet importanti illi Alla jgħallimna meta naraw l-elementi jitqasmu l-xulxin nieħduhom. Fl-aħħar nett xejn inqas ħalli niftakru wkoll xi ħaġa importanti. Jekk inti tara lil ħutek, ma jfissirx li qiegħed attent bħal pulizija, imma konxu rajt il-ħutek jieħdu sem, ftakar li ħutek qed jaraw lilek. X'jiġifieri?
Jiġifieri iftakar li jekk kif inti qed tieħu sehem qed tagħmel dikjarazzjoni, qed tagħmel stqarrija li inti tal-mulej, li inti imwieled mill-ġdid, li inti Kristjan qed tiddikjara bħal maħutek qed jiddikjarawha quddiemek mela allura qis illi tgħix il-ħajja tiegħek mod denju ta' dik l-istqarrija. Din hija importanti. Li aħna naraw il xulxin jieħdu sehem u dan ifisser li qed niddikjaraw li aħna tal-mulej. Mela ħalli ħajjitna tkun taqbel ukoll ma' din id-dikjarazzjoni. L-aħwa mela fl-Ewkaristija ħanħarsu anki lejn tqassim tal-ħobs u lejn xulxin nirċievu għaliex hemmhekk hemm lezzjonijiet tajjeb li nitalmuhom, tajjeb li niftakruhom, aktar minn hekk tajjeb li npoġġuhom fil-prattika.